Kont taf li f'50 sena l-attendenza l-qudies ta' kunar taħat fil-knejjes naqset b'44%? Fil-waqt li nqisu l-Gżejjer Maltin bħala reliġjużi, iċ-ċensiment bbażat fuq l-attendenza l-qudies tal-taħat tal-2018 wara kif kienu biss 38% li qalu li jattendu. Differenza kbira meta mqabbel mas-sena 1967 fejn kienu 82% li wieġbu li jattendu għal din il-qudies. Allura l-mistoqsija tiġi wieħeda, x'qed ibiegħed in-nies milli jattendu għal din il-qudies ta' kull nhar ta' Ħadd? Kien 2000 sena ilu li San Pawl rifes artna wara li ġifen li kien fuqu ħabat ma' sikka fil-Gżejjer Maltin. Il-Kostituzzjoni tal-1964 stabbilixxiet it-twemmin Kattoliku bħala reliġjon ta' Malta u kien permezz tagħha li l-awtoritajiet tal-Knisja ingħataw id-dritt u d-dover li jipprovdu t-tagħlim tar-reliġjon fl-iskejjel. Dak li għandu x'jaqsam mal-qima reliġjuża, Malta ma tagħmilx kompromessi. Dan in-nazzjon bi predominanza Kattolika għandu aktar minn 360 knisja fi spazju ta' 316 il-kilometru kwadru. Bażikament nistgħu ngħidu li għandna knisja għal kuljum tas-sena.